Mawa News jitkellem il-President tal-Kumitat tal-Water Polo f'Birzebbuġa dwar il-fatt li sa ġurnata tal-lum il-lokalità għadha mingħajr pitch tal-Water Polo. 10 snin niġru wara l-Gvern biex jitina lura dak li ħadna aħna ma ħna nitolbu xejn ġdid. Aħna kellna klabb ċirvinat bil-iżvilupp tal-Freeport u bid-dritt jidrilna li kellu l-Gvern jerġa' jtihulna lura. Il-leġislatura ġiet fit-tmiema u l-Gvern ma żammx mal-wegħda li kien għamel lin-nies ta' Birzebbuġa 3 snin ilu. 3 snin ilu fit-2010 fil-budget weduna li fi żmien 3 snin kellu jinbeda, ġifieri suppost li sa Ottubru ta' dis-sena hawnhekk naqtaw is-sigarella, imma kif qed tara naħseb qegħdin il-mod sew. L-istess dispjaċir jesprimuh Mawa News ir-residenti f'Birzebbuġa. Qatt ma sar xejn, bassa works in progress. Kemm ilu jiġi mwiegħed lilkom? Żmien, anke l-pix tal-futbol ma nafux sar minnu, hekk tħares pix tal-futbol hemmhekk x'hemm, laqqas għalqa. Suppost li sar u suppost li beda xi 3 years ilu da. U għadu ma sarx. Tħares fejn tħares Birzebbuġa mhux il-qudiem marret lura isna taxxi in-nies ta' Birzebbuġa ma jħallsux. L-lum diżastru li ħmiġ kif tara bajnejkom mawx. Qabdu ħajamlu xi ħaġa, qed ħadna ruħedna jasa jsir xi ħaġa u f'daqqa waħda waqaf kollox. Ma nafux. Weda oħra di minn ta' Gonzi li sfaxxat fix-xejju. Tlifna ġenerazzjoni sħiħa ta' żgħażagħ milli jipparteċipaw f'dal-lob fil-water polo. Hija ħasra meta nħarsu lejn lokalitajiet oħra kemm pitch tal-futbol, grounds tal-futbol. Iż-żgħażagħ tagħna m'għandhomx fejn jistgħu jikkreaw ruhom fl-isports.